Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. Qari mill-Evanġeljum Qaddis skont San Ġwan. Glorja lilek, Marija. Ġesu qal lil Nikodemu: u bħalma qolla Mosè is-serb fil-barr, hekk jeħtieġ li jitolla bin il-bniedem biex kull min jemmen ikollu fih il-ħajja ta' dejjem. Iva, Alla hekk ħabb id-dinja li tal il-liben tiegħu li waħdini biex kull min jemmen bih ma jintilifx imma jkollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baċ lill-libnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja imma biex id-dinja tkun salvata bih. Min jemmen bih ma jkunx ikkundannat, imma min ma jemminx hu diġà kkundannat għax m'emminx bl-isem tal-Ibn waħdini ta' Alla. U dan hu l-ħaq li ġie id-dawl fid-dinja u ħabbew il-bnedmin id-dlam aktar mid-dawl għax għamilhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażin jobgħod id-dawl u ma jiġix lejn id-dawl biex ma jidirx il-ħażin ta' għamilu. Imma min jagħmel is-sewwa jiġi lejn id-dawl biex jidher li jagħmilu magħmul kif irid Alla. Il-kelma tal-Mulej tifħir lilek Kristu. L-Evanġelju illi ħanisimgħu nhar il-Ħadd jibda Ġesu qal lil Nikodemu. Nikodemu kien Fariżew, wieħed mill-kapijiet tal-Lud, membru tas-Sinedriju, membru tal-Parlament Ludi. Issa aħna jista' jkollna idea mhux preċiża dwar il-Fariżej minħabba li fl-Evanġelji ma nsibux kliem wis-sabeħ dwar il-Fariżej, ma dik hija kwistjoni oħra. Issa ħanaraw eżattament b'wieħed ieħor il-Fariżej anke fil-kuntest tal-lum. Pratikament insibu żewġ partiti qalb il-Lud, kien hemm iktar minn żewġ partiti, imma tnejn kienu prinċipali, is-Sadduċej u l-Fariżej. Is-Sadduċej kienu dak il-grupp li jirrappreżentaw in-nobli u l-onja. U dawn kienu jemmnu biss fit-Toraħ, fil-Pentatewk fl-ewwel 5 kotba tal-Bibja. Naturalment kienu jemmnu l-iktar f'buthom u kif ħajiddefendu il-poter tagħhom. Imbagħad kien hemm il-Fariżej, dan kien il-grupp li kienu jirrappreżentaw il-foqra, kienu nies spiritwali u dawn mhux fl-ewwel 5 kotba biss kienu jemmnu, imma kienu jemmnu fil-profeti, kienu jemmnu fil-Messija, kienu jemmnu fil-qawmin mill-imwiet, kienu jemmnu fl-anġli. Naturalment is-Sadduċej f'dan kollu ma kinux jemmnu. Jiġifieri nistgħu ngħidu li l-ewwel Lud illi saru insara fi żmien Kristu, speċjalment fi żmien l-ewwel Apostli, bla dubju kienu min-naħa tal-Fariżej għax kienu jemmnu fil-qawmin mill-imwiet u fil-Messija. Ekku, Nikodemu imur għand Ġesu bil-lejl. Il-fidi ta' Nikodemu kienet ta' tip wisq dottrinali, kienet wisq mentali, kienet nieqsa. Għaliex? Nistgħu ngħidu li hemm bħal 3 stadji fil-proċess tal-fidi. L-ewwel stadju fil-proċess tal-fidi huwa dak mentali, ġifieri temmen għax tara u tirraġuna. Ħantikom eżempju, jiena nemmen f'Alla għax nara il-ħolqien, dan il-ħolqien ġej minn x'imkien, mix-xejn ma jiġi xejn. U tant għandu biljuni ta' programmi ġewwa fih li bil-fors għamlu ħalli programmatur intelligenti. U allura nemmen f'Alla. It-tieni stadju huwa l-istadju tal-qalb. Jiena nemmen f'Alla, nemmen fi Kristu għax nagħmel esperjenza ta' karità. Niftakru meta Ġesu qal lill-apposti tiegħu
kienu qalulu fejn tagħmel Rabbi, ġifieri inti x'tagħmel minn int, u għallhom ejjew u waraw. Ekku, din hija l-esperjenza ukoll illi ħafna minna nistgħu nagħmluha wkoll meta ngħaddu mill-esperjenza tal-karità. It-tielet stadju huwa l-iktar qoli li kulħadd huwa msejjaħ għalih imma forsi mhux kulħadd ikun konxju tiegħu, huwa dak l-istadju tar-ruħ, l-istadju tar-ruħ. Temmen f'Ġesu Kristu fuq livell mistiku. U għandna ħafna eżempji naturalment mill-qaddisin, imma anke forsi aħna u nistgħu ngħaddu minn din l-esperjenza mistika u nżommuha għalina u ma jgħiduwiex. Ekku għandna pereżempju bħal Santa Katarina ta' Siena, San Franġisk, meta rċieva l-pjagi, Padre Piju meta rċieva l-pjagi wkoll. Ekku dawn huma kollha esperjenzi mistiċi, manki bħal Carmine Grima meta kelmita il-Madonna f'Tapinu, ekku dik hija esperjenza mistika. Nikodemu ġifieri kien għadu fuq livell mentali nistgħu ngħidu. Nikodemu ma marx għand Ġesu biex iġarbu biex jipprovah lil Kristu, imma biex jiftaħ diskussjoni miegħu u jersaq aktar lejn il-fatti. Ma rridx juri lil sħabu l-Lut, probabbli għalhekk mar bil-lejl. U Ġesu jaċċettah u naħseb aċċettah b'qalbu kollha għaliex Nikodemu wera ħaġa importanti ħafna. Nikodemu kien semmeħ tajjeb ħafna u din l-imġiba għal mulej kienet ta' vantaġġ kbir. L-Evanġelju jkompli jgħidilna u bħalma qolla Mosè is-serb fil-barr fid-deżert ġifieri. Għax qed nuża t-traduzzjoni ta' Sajdon. Ġesu x'kienet din l-affarijiet? Ġesu juża l-istorja ta' meta Mosè fid-deżert għamel serb tal-bronż. Din l-istorja nsibuha fil-ktieb tan-Numri kapitlu 21, imma imbagħad għandna referenza għalija fit-tieni ktieb tar-Rejiet. X'kienet din il-ġraja? L-istorja tgħidilna ta' meta l-poplu tella minn Ġebel Ħorr ma' triq tal-Baħar l-Aħmar biex idur mal-art ta' Edom, ġifieri ma ħadix ħada bit-tidwira. U b'din it-triq il-poplu iddejjaq u beda igerger mal-Alla u ma' Mosè. Ekku f'din is-sitwazzjoni ħafna min-nies ġew migduma minn srieb b'velenu li jaħraq u minħabba fek mietu ħafna nies. U r-rakkonti kompli jgħidilna li l-poplu fehem li ġralu hekk minħabba li kien gerger kontra Alla u kontra Mosè. Il-poplu kien dineb. Imbagħad il-poplu Alla wera indima u Mosè għamel serb tal-bronż u poġġeh olleħ fuq arblu. U kull min kien ikun migdum u jħares lejn dan is-serb fuq l-arblu b'indiema kien ifieq. Dan ifisser li l-indiema vera mhix kwistjoni li sempliċement jiddispjaċik, imma b'responsabilità tħares sewwa u tifli u taraf id-dnub li għamilt u l-konsegwenzi tiegħu. U jkompli jgħidilna l-Evanġelju hekk jeħtieġ li jitolla bin il-bniedem. Mela din l-azzjoni hija s-sinjal u l-bidu ta' kull qdusija għax Ġesu għalih innifsu jgħid li hu meħtieġ li jintrefa bħal dak is-serb li olla Mosè fuq arblu biex isalva lil min kien dineb. Fil-każ ta' Ġesu ikun merfuħ kellu ifisser naturalment jintrefa permezz tas-salib. Hawnhekk il-kelma jeħtieġ juri li s-sagrifiċċju fuq is-salib kien neċessarju għalhekk Kristu jgħid hekk jeħtieġ. Imma Ġesu Kristu għata din in-neċessità mhux għax bħalli kieku ma kienx hemm x'tagħmel iżjed, imma għax ra li din in-neċessità hija imnisla fl-imħabba infinita ta' Alla. Vers 15 jidrilna biex kull min jemmen ikollu fih il-ħajja ta' dejjem, biex kull min jemmen f'Ġesu Kristu li ben Alla l-ħaj fuq is-salib. Ir-reliġjon tagħna qabel ma marbuta mal-kelma max-xandir hija naturalment marbuta mal-għajnejn, mal-ħars. Hija reliġjon ibbażata
fuq l-inkarnazzjoni u l-inkarnazzjoni sofferenti. U min jemmen fl-inkarnazzjoni sofferenti tal-iben tal-Alla u wkoll imbagħad jitolla ġalla darba jiġi maqbud minn Sidna Ġesu Kristu stess. L-Evanġelju jgħidilna iva Alla hekk ħabb id-dinja li tali l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen bih ma jintilifx imma jkollu il-ħajja ta' dejjem. Il-verb hawnhekk ta' lill-liben tiegħu. Dan biex jindika Kristu qed jirreferi għall-inkarnazzjoni storika tiegħu, ġifieri meta tnissel fil-ġuf tal-imqazza Marija Verġni. U dan il-misteru jibda qabel kollox mill-qalb ta' Alla l-Missier u mbagħad liben b'imħabba pura jagħmel dak illi jixtieq il-Missier. Imma dan il-verb importanti kif inhu miktub fil-Grieg jitflattiv, jiġifieri jistenna tweġiba u fil-fatt hekk jiġri, jistenna tweġiba li hija dejjem għaddejja qatt ma tieqaf. Naturalment din l-imħabba ta' Alla għad-dinja mhijiex flajru, imma din id-dinja hija infissra fl-istess verġ biex kull min jemmen. Jiġifieri Alla jħobbna mhux b'mod ġenerali, imma jħobbna b'mod individwali. Ġesu Kristu qed jingħata għal kull wieħed u waħda minna tal-bieraħ, tal-lum u dawk li ġejjin tal-futur, tal-għada. Mela, inħarsu lejn il-Kruċifiss mhux biex nikkontemplaw id-dbatija u nfaħru id-dbatija, imma biex nikkontemplaw il-purità tal-imħabba tal-liben lejn il-Missier u lejn l-umanità kollha, lejn kull wieħed u waħda minna. Ekku f'dan is-sens biss is-salib ta' Kristu huwa sublimi. Id-dnub ma jinħafirx billi wieħed iħares leh, imma billi wieħed jindem u jidħol f'esperjenza ta' safa, ta' purità, ta' trasparenza, ta' verità. Il-Lut ma salvawx sempliċement billi għadu jiskantaw lejn is-serb li gidibhom, imma billi nidmu u ippurifikaw ruhom billi għadu naturalment għal patt tas-Sinaj, għall-10 kmandamenti. Ekk ukoll in-nisrani mhux sempliċement inħarsu lejn id-dbatija ta' Kristu, effett ta' dnub, imma fih iridu naraw il-purità tal-imħabba illi bija ħabb Kristu lill-Missier Alla u lilna. Biex kull min jemmen fih, kull min jemmen bih ma jintilifx. It-telfin hawnhekk jista' jfisser tmut, jew wara li tmut tersaq lejn Alla mingħajr fiduċja fih. Imma dan it-telfin jibda wkoll minn din id-dinja meta tgħix mingħajr il-fiduċja f'Alla. Għax Alla ma baċ lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja tkun salvata bih. Il-missjoni eterna tal-iben fid-dinja hija oriġinata fl-imħabba tal-Missier. Ekku din il-missjoni ma tridx il-qerda tagħna l-bnedmin u dan huwa determinat mill-frażi Alla ma baċ lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja. Il-kelma ħaq bil-Grieg hija krine u bil-ludi taqbel ma' xafat. Xi jfisser l-kelmiet? Il-kelma ħaq hawnhekk tfisser tifret it-tajjeb mill-ħażin. Kristu ma ġiex biex jagħmel din l-azzjoni. Kristu maqut mar-rieda ta' Alla xtaq jarana fid-dawl tal-imħabba kollha kemm aħna mingħajr eċċezzjoni ta' ħadd. U din il-missjoni naturalment mhix ta' darba, jiġifieri mhijiex marbuta biss ma' dak li ġara 2000 sena ilu, imma kontinwa, jiġifieri tmur lil hemm minn kull spazju u żmien għadha għaddejja s'issa stess, speċjalment bis-sakrament tal-Ewkaristija. Jgħidilna l-Evanġelju min jemmen bih ma jġarrabx il-ħaq, jiġifieri ma jiġix ikkundannat. Jekk Alla li jaf is-sewwa kollu jgħaddi ħaq fuqna, ħadd ma jeħlesha. Imma min iħalli li Kristu jħobbu, għax ikollu fiduċja fih, ma jiġix imħaqqaq, ma jkunx ikkundannat. Imma min ma jemminx id-dina l-Evanġelju u diġà kundannat għax memminx bl-isem tal-iben waħdini ta' Alla. Imma wieħed iġarrab il-ħaq jekk ma jħallix
li l-Kristu jħobbu, jiġifieri hu stess ikun qed jiġbed il-ħaq fuqu. Imma din il-kundanna mhijiex eterna għaliex Ġesu Kristu ma jarafx ċaħda eterna għaliex għax l-imħabba tiegħu hija akbar minn kull ċaħda ta' kull wieħed u waħda minnha. Għax m'hemmx bl-isem tal-Iben waħdini ta' Alla. Għall-ewwel darba hawnhekk fl-Evanġelju skont San Ġwan jisħaq bla dubju fuq il-fidi. Hawnhekk hija imperattiva l-fidi, jiġifieri bil-fors. Issalva billi temmen fl-isem tal-Iben ta' Alla. Hawnhekk isem fil-Bibja isem hija kelma sinonimu, hija sinonimu għal qawwa. Jiġifieri issalva billi temmen fil-qawwa tiegħu. U din il-qawwa meta deret fl-inkarnazzjoni tiegħu meta Alla sar bniedem. Kien kapaċi jsir bniedem. Mela li ssalva jew ma ssalvax mhix sempliċement kwistjoni kemm ħadħobb int l-ewwel, imma kemm ħatħalli li l-Kristu jħobbok billi tgħix l-inkarnazzjoni tiegħu sa fuq is-salib u l-qawmin tiegħu. Mhuwiex mertu purament tagħna li nsalvaw imma ta' Kristu. Il-mertu tagħna huwa biss li nħallu li l-Kristu li der fostna u għadu fostna isalvana. U dan hu l-ħaq li ġej id-dawl fid-dinja u ħabbew il-bnedmin id-dlam aktar mid-dawl għax emilhom kien ħażin. Mela il-ħaq, jiġifieri l-firda bejn it-tajb u l-ħażin diġà sar. Kif? Kif sar dan il-ħaq skont San Ġwan? San Ġwan juża id-dawl u d-dlam. Id-dawl huwa s-sewwa u Ġesu Kristu huwa l-inkarnazzjoni tas-sewwa. Id-dlam huwa dak kollu li mhuwiex sewwa, li mhuwiex Kristu, naturalment. Dan il-ħaq sar meta Ġesu Kristu inkarna sar bniedem u għammar fostna għax der id-dawl. Allura id-dlam bil-fors jitfaċċa. Imma il-ħaq mhuwiex biss marbut mal-inkarnazzjoni ta' Alla, imma mad-deċiżjoni tal-bniedem. Araw xejn l-Evanġelju u ħabbew il-bnedmin id-dlam aktar mid-dawl għax għamilhom kien ħażin. L-għamil kien ħażin mhux għax għamlu xi azzjonijiet moralment ħażina, iżda m'emmnux li Ġesu bin Marija huwa l-inkarnazzjoni ta' Alla. Interessanti li hawnhekk m'għandix assolutament l-immaġini tradizzjonali tal-missier li qed jistennina bil-miżjien għal ġudizzju kif forsi konna naħsbu qabel, imma il-miżjien tal-ġudizzju huwa fidejna. Huwa l-bniedem li jiddeċiedi u ħajjiddeċiedi skont kemm jaċċetta il-misteru tal-inkarnazzjoni tal-Iben ta' Alla, li hija l-immaġni perfetta ta' Alla, l-immaġni l-aktar rejb ta' Alla. Imma din l-immaġni ta' Alla hija wkoll sofferenti ta' tbatija. Imma sofferenti kif qed qabel mhux biex teżalta tiglorifika s-sofferenza, imma biex teżalta l-purità tal-imħabba. Għal San Ġwan l-Evanġelista, allura jekk trid issalva trid temmen bil-fors fl-inkarnazzjoni ta' Alla. U l-aħħar versi tal-Evanġelju għax kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl u ma jiġix lejn id-dawl biex ma jidirx il-ħażen ta' emilu. Kull min jagħmel il-ħażen ikun jaf x'inhu jagħmel fis-sens għaliex ikun irid joqgħod fid-dlam li huwa l-uniku mod kif ma jinkixifx. Xi fisser dan? Dan ifisser li min jagħmel il-ħażen jagħmlu fiżikament fil-moħħ jiġifieri ħadd ma jinduna. Il-veru ħażen isir quddiem kulħadd imma ta' u xi kultant bil-kunsens tal-maġġoranza. Eżempju meta jsir xi referendum, bħalma sar ir-referendum tad-divorzju jew jekk irid isir referendum tal-abort. Ekku, hemmhekk wieħed jinduna bil-ħaq li jkun qed iġib fuqhom il-mod kif qed iħares leh. Ekku, min jagħmel il-ħażen għax l-azzjonijiet tiegħu jarhom fil-perspettiva mhux ta' Alla li der fl-inkarnazzjoni ta' Ibnu Ġesu, imma tiegħu innifsu. San Pawl fit-triqtu lejn Damasku meta ltaqa' mad-dawl ta' Alla induna bid-dlam tiegħu. Jifieri meta daħal f'perspettiva ta' Alla induna bid-dnub tiegħu. U l-aħħar vers imma min jagħmel is-sewwa jiġi lejn id-dawl biex jidher li għamilu magħmul kif rid Alla. Min jgħix il-fidi f'Ġesu Kristu jitwaħħad isir ħaġa waħda ma' Ġesu Kristu. Ma jaħsibx kif
ħajifmuh in-nies, imma kif ħajarfu Alla, kif ħajaraħ Alla. Meta aħna ngħixu lil Kristu nkunu xhieda li l-imħabba ta' Alla qed taħkem lilna. Ekku il-gwaj tal-lum u li qed inħarsu lejn il-bniedem li għamilnieh Alla lill-bniedem, l-eżaltazzjoni tal-bniedem, il-glorifikazzjoni tal-bniedem. Ma hu ħarsitna m'għandix tkun lejn il-bniedem, ma ħarsitna għandha tkun fuq Alla. Allura imbagħad dak li nagħmel bi grazzja tiegħu ma nkunx tassew għamiltu jien imma jkun Alla. Illum fuq il-mezzi tax-xandir tisma' kontinwament li hemm bżonn naħdmu għal dinja aħjar, naħdmuha flimkien. Id-dinja forsi aħjar ma naħdmuhiex flimkien, imma b'fiduċja sħiħa naħdmuha permezz ta' Alla. Inħallu lil Alla jġedded id-dinja il-ħajja tagħna għalina.